missierek kien joqgħod vera attent ta' kif qed inqasmu r-riżorsi fil-pajjiż, kellu grupp ta' nies li kien vera jafda madwaru li kienu jagħmlu ħafna inspections, kien bniedem li l-irwol tiegħu li jipproteġi l-kaxxa ta' Malta u dak li Malta tista' tipproduċi u dak li Malta għandha kien jieħdu b'ħafna serjetà. U dismajta minn xi 3 jew 4 minn. U kien jgħin u jipprova jagħti employment fejn jista' għax tinsiex Ministru tal-Finanzi huwa Ministeru fejn ma tistax tagħti employment m'għandekx biex tgħin lin-nies. Ma fejn kien jista' kien jgħin whatever jekk għandek dritt kien jagħtihulek, whether you nationalist, whether you Labour, whether you whatever. Jifieri kien jaqbes għal nies biex jgħinhom, regardless of their political opinion. Però eventwalment il-relazzjoni tiegħu mal-Partit Laburista u mal-Gvern essenzjalment tnawret. U kien Ministru tal-Finanzi. Bħala Ministru tal-Finanzi kien mhux in charge, kellu responsabilità tal-Awditur Ġenerali. Però tinsiex li l-Awditur Ġenerali għada sal-lum fil-Kostituzzjoni ma jista' jindaħallu ħadd. Il-Papa għalkemm l-Awditur Ġenerali jaqa' taħt il-Ministeru tal-Finanzi bħala gwidar in ġenerali, mal-pija ma jistax jindaħallu fuq proġetti u affarijiet hekk u inspections jagħmel. Kien hemm perjodu back in the 1977, 78, probably 79, fejn l-Awditur Ġenerali kien qed jagħmel inspections fuq public works li kien qed isiru fejn ikun hemm siment, pereżempju simentjar jagħtu s-siment fuq iċ-ċirkewwa pereżempju. Inti ħad tagħmel costings, però how can you identify how much cement intefa' fil-baħar? You understand? Yes, I understand. Allura kien hemm log kbir ta' korruzzjoni. U il-Papa bat lill-Awditur biex investiga, bekk jista' jagħtih parir biex jgħidlu isma' to direct him to investigate. L-Awditur beda jinvestiga. Investiga kollegi tiegħu essenzjalment. Yes. U sab, during the process, l-Orisant kien ħada kontra l-Papa ħafna, kien hemm niftakar jgħid il-Papa, kien hemm cabinet meeting li ma kienx hemm min toff fih, imma kien qed jiġi chaired minn Kassar, Guze Kassar, li kien id-Deputy Prime Minister dak iż-żmien. U in this cabinet meeting l-Orisant kien darbu il-Papa għallu jekk tibgħat l-awditur għawdex jien noqtlok. Il-Papa l-għamel meetings ma' Mintoff ma żamx mal-Papa. Niftakar mort miegħu. Ma żamx mal-Papa. Mort kont imur miegħu kien irreżenja. Kien jieħdok miegħu? Kien kont ikun preżenti waqt il-meetings kollha mbagħad. Il-Papa reżenja kien tani għalfejn kien jieħdok miegħu. Dak iż-żmien kelli diġà PhD, kont id-dottorati, I was quite dana. So, kellek status, kellek għarfien ta' d-dinja. U kien isek konsulentek dak ċaħt li stajt teħpari. My father's body, eżatt. U kien jiġu dar during the 15-day period li kien ir-reżenja kien jiġu dar ħafna mill-ministri biex jitkellmu, jippruvaw jinnegozjaw. U niftakar darba minnhom kien ġie Guze Abela u Dana u Guze Kassar. U iftehmu mal-Papa li jagħmlu meeting ma' Mintoff. Il-Papa għallhom jien ma niltaqax fil-kamra fil-uffiċċju ta' Mintoff, għax Mintoff he had empowerment meta jkun fl-uffiċċju tiegħu. Allura ftehmu li jiltaqgħu fl-uffiċċju tal-Speaker, il-Parlament, dak iż-żmien kien għadu fil-antik. U Dana, u mort spiċċa l-Parlament ta' dik il-ġurnata partikolari, jiena u l-Papa morna il-Parlament fil-xiddi ta' bil-lejl, għadna nistennew ftit, imbagħad f'daqqa waħda minflok ma daħluna fl-uffiċċju tal-Speaker, daħluna fl-uffiċċju ta' Mintoff. U nsibu l-Ministri, l-Orisant u l-oħrajn kollha madwar. L-Orisant kien hemm ukoll. Kien hemm ukoll. U il-Papa beda jitkellem. Mintoff ma riċess jisimgħu. So, bistien qed ludet. Hawnhekk qegħdin għal xejn. Let's get out. U qabad
sema minni u rridina l-barra. And that was the end of the matter. There were no further negotiations, għax anka negozjati daħku bih. Ġivin kont il-katalist għal-missierek biex jieħu d-deċiżjoni. Biex jieħu deċiżjoni, eventualment, yes. Għalfej Mintoff kien daqshekk intis li jipproteġi l-orizzont. Jien ma kontx naf x'qed jiġri, later on it transpired back in the 1990s. Li l-orizzont kien qed jibblackmail għal Mintoff fuq xi ritratti li kellu. Il-famuż ritratti. Mintoff kellu xi relazzjoni li mhux suppost kellu mal-mara ta' ħuħ jidherli. Whatever, ma nistax nitkellem jien fuq dek, ma nafx. So he was beholden to l-orizzont, ma setax jagħmel l-affarijiet. Hekk kienet tidher. And as a result, then on the 18th of July, the decision was final. Fil-fatt jiena kien talab lili u l-ħija biex noħdulu ritra ta' riżenja lill-speaker u naħduh Kastilja. Litra Kastilja. Kont mort jiena u ħija submitting the letter. And after that was final mbagħad spiċċat. On the 18th of July, it was declared official. And my father resigned mhux biss mill-Ministru, but he resigned from Parliament. Biex ma jkunx ikun soġġett tal-whip tal-Partit. Mela, tlaqna?